Għanna l-Maltin marufin għal kif kapaċi nirpiljaw minn situazzjonijiet għar. Broda ta' bejnietna għalibna bosta diffikultajiet u ostakoli fil-passat. Determinazzjoni, disċiplina, bis-solidarjetà u fuq kollox b'għenat Alla nistab ċert li ser nerġgħu nsibu saqajna u nkomplu minn fejn ħallejna. F'dawn il-momenti diffiċli għal pajjiżna kawża ta' tixrid tal-coronavirus wassal il-messaġġ tiegħu il-President ta' Malta George Vella u ndirizza wkoll lil dawk mill-quta mill-COVID-19 kif ukoll lill-familjari tagħhom. Nassigurakom li tinstabu f'idejn tajba u l-kura li qed tirċivu hija waħda mill-aqwa. Għamlu kuraġġ u kunu għafu li tinsabu fil-ħsibijiet u t-talb ta' bosta. Il-President ta' Malta wassal l-apprezzament lill-ħaddiema kollha fis-settur tas-saħħa u f'dipartimenti oħra, kif ukoll il-volontiera mill-kbiri sanżajr li b'sagrifiċċji kbar u b'riskju personali qed iduru bil-pazjenti u jieħdu ħsieb l-interess tal-pajjiż kollu. George Vella ringrazzja wkoll l-awtoritajiet li flimkien mal-medja qed ikomplu jsommu l-pubbliku informat. Jiena bħalkom bħala ċittadinu missier, inħossli l-għota tal-informazzjoni ta' dan it-tip tagħmel ħafna ġid. U s-serraħ xiftit l-mħuħ. F'dak ċirkostanzi, fejt niġġieldu kontra għadu li ma jidhirx, l-informazzjoni hija għodda fundamentali. U appella sens ta' responsabilità biex kulħadd isegwi d-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa li huma maħsuba għal ġid aħħari tal-poplu kollu, dan fil-waqt li appella biex f'dawn iż-żminijiet ma ninsewx lill-anzjani u lil dawk l-aktar vulnerabbli u li telefonata kuljum b'torja ta' kuraġġ tista' tfisser ħafna. Il-President tkellem ukoll dwar ir-reperkussjonijiet wiesa' tal-COVID-19 li qed jolqtu loqsma ekonomiċi u soċjali.